Il-Gvern irreveda il-mira għad-deficit tal din is-sena minn 3.5% kif imħabbar fl-aħħar baġit għal 3.3%. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana f'konferenza tal-aħbarijiet li ta' tħarsa lejn il-qada finanzjarja tal-Gvern wara li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ħabbar li kemm id-deficit u d-dejn ta' pajjiżna komplow jonqsu fl-aħħar tas-sena l-oħra. Fil-fatt, id-dejn tal-pajjiż fl-aħħar tal-2024 kien previst li se jkun 55.3%, iżda dan laħaq is-47.4% tal-prodott gross domestiku, ekwivalenti għal titjib ta' 7.9%. Id-deficit ukoll irreġistra titjib minn dak previst, hekk kif dan niżel għal 3.7% tal-prodott gross domestiku. Dan l-andament wassal biex il-Gvern jirrevedi il-miri fiskali tiegħu fil-waqt li jibqa' jsostni l-ekonomija kif jispjega l-Ministru Caruana. Minkejja li qed nagħtu sussidji li qegħdin nagħtu, minkejja minna l-ikbar tax cut fl-istorja, xorta waħda id-deficit tal-Gvern qiegħed on track, anzi qed naraw propju titjib dovut għal fatt li il-Gvern qed ikompli jsaħħaħ id-dħul tiegħu għal daqstant dan se jwassal sabiex dis-sena se nirrekordjaw deficit anqas, jiġifieri aktar aħjar minn dak propju li bassart fl-aħħar budget. It-tkabbir ekonomiku u l-qagħda finanzjarja b'saħħetha tal-Gvern mistennija li jwasslu biex pajjiżna joħroġ mill-proċedura ta' deficit eċċessiv qabel milli mistenni. Il-fatt li d-deficit nieżel b'rata daqstant tajba propju kollox qed jindika li għas-sena d-dieħla meta naqra d-diskors tal-baġit tiegħi f'Ottubru li ġej se jkollna deficit taħt 3% u għal daqstant dak għandu jwassalna sabiex nibdew it-triq tagħna biex noħorġu mill-proċedura ta' deficit eċċessiv. Il-Ministru Caruana nnota kif il-miżuri li qed jieħu l-Gvern qegħdin iwasslu biex il-finanzi tal-Gvern ikunu b'saħħithom aktar minn kemm hu stipulat mir-regoli tal-Unjoni Ewropea, b'mod partikolari b'dejn nazzjonali taħt il-50% li jwassal biex pajjiżna ikun f'pożizzjoni b'saħħitha biex iwieġeb għal kull sfida li tista' tinqala'. Aparti minn hekk it-tkabbir fl-ekonomija qiegħed iwassal biex il-prodott gross domestiku aġġustat skont kemm wieħed jista' jixtri pajjiżna kompla jisbuq il-livell tal-għajxien tal-medja Ewropea b'madwar 10%. L-aħbarijiet pożittivi dwar il-finanzi tal-Gvern intilgħu wkoll mill-Prim Ministru Roberta Bela li fuq il-midja soċjali nnota kif il-ħidma tal-Gvern qed tħalli l-frott tagħha. Dr. Bela Sitt jgħid li dan kollu juri kif l-investiment u mhux l-awsterità huma iċ-ċavetta għat-triq il-qudiem.